titlob kawtela fil-Kumitat. Il-Gvern li mmexxijin huwa forza favur is-sewwa. Hekk sostna l-Prim Ministru Robert Abela waqt konferenza tal-aħbarijiet li indirizza l-ħamis filgħodu wara li 4 persuni tressqu l-qorti fis-sigħat li għaddew brabta mal-qtita Daphne Caruana Galizia u l-avukat Carmel Kirkop. Il-Gvern li mmexxijin huwa forza favur is-sewwa. Il-Prim Ministru qal li l-fatt li l-Pulizija kompli tressa aktar nies il-qorti brabta mal-każ ta' Daphne Caruana Galizia ikompli jikkonferma kemm l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna ma straħux fil-ħidma tagħhom għat-tiftix tal-verità u biex issir ġustizzja. Innota kif illum hemm akkużati l-allegat mandat fid-delitt, 2 persuni allegati bl-eżekuzzjoni u issa 2 persuni oħra allegatament involuti fil-qtil. Il-fatt li l-Pulizija kompli tressaq aktar persuni l-qorti brabta mal-każ tal-omiċidju tal-ġurnalista is-Sinjura Daphne Caruana Galizia ikompli jikkonferma kemm l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna ma straħux fil-ħidma tagħhom għat-tiftix tal-verità u biex issir ġustizzja. Għalli dak li seħ din il-ġimgħa jikkonferma li dan huwa pajjiż li fih tirrenja s-saltna ta' dritt u ħadd ma jgawdi minn impunità. Jarralu jekk hemm xi ħadd li jaħseb li f'dan il-pajjiż jista' jgawdi minn xi impunità. Saħaq li Malta għandha istituzzjonijiet li jaħdmu fejn tirrenja s-saltna ta' dritt, Dr. Abela rat ħajl il-Korp tal-Pulizija kif ukoll l-Avukat Ġenerali għal ħidma tagħhom f'dan il-każ. Hawnhekk huwa semma riformi li twettqu taħt it-tmexxija tiegħu anke fil-qasam tal-ġudikatura u fil-mod kif il-Kummissarju tal-Pulizija nħatar wara sejħa pubblika. Fakkar li fl-għażla tal-ġudikanti huwa bħala Prim Ministru reħa kull poter min idu. Tenna li mingħajr ma jħares lejn ebda oċċuħ se jibqa' jaħdem biex dan il-pajjiż jagħlaq ferita u biex issir ġustizzja mal-familja ta' Daphne Caruana Galizia u ma' Caruana Galizia innifisha. Se nibqa' naħdem biex il-pajjiż jagħlaq din il-ferita darba l-dejjem. Il-ġustizzja ma tħarisx lejn uċċuħ. Se niżgura li l-ġustizzja ssir mingħajr biża' jew favuri. Għax Malta u pajjiż fejn tirrenja s-saltna ta' dritt.